78 soldat temmew b'suċċess kors ta' preparazzjoni b'sija twal ta' sagrifiċċju u ħidma intensiva li iżda ta' il-frott tagħha l-ħamis filgħodu meta saru uffiċjalment soldati. Ir-rekluti l-ġodda għamlu l-Passing Out Parade parata tradizzjonali li ssir kull meta jiġu rekluti soldati ġodda. Preżenti għal dan il-jum importanti kemm għal forzi armati kif ukoll għal pajjiżna kien hemm il-Ministru tal-Internu u Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia. Huwa stqar li l-Gvern se jkun qed iżomm il-wedi tiegħu tal-manifest elettorali fil-qasam tas-sigurtà fil-pajjiż. Iż-żieda investiment fir-riżorsi tal-forzi armati, aktar taħriġ professjonali lis-soldati u infrastruttura moderna ħajkunu priorità għal gvern ġdid li diġà beda jintaqa' mal-ogħla uffiċjali tal-forzi armati u jilqa' l-proposti. L-impenn tal-Gvern f'dan il-qasam beda mill-ewwel ġurnata tal-leġislatura meta ħadd deċiżjoni li l-intern ikun separat minn mal-ġustizzja, deċiżjoni li tirrifletti l-importanza li ngħatat lil dan is-settur. It-taħriġ huwa wkoll parti essenzjali mis-suċċess ta' dan il-qasam u għalhekk il-Gvern se jkun qed jesponi lis-soldati Maltin f'taħriġ internazzjonali fil-Libja u anki fl-Italja. Fil-fatt minn April sal-lum madwar 20 soldat ġa kellhom iċ-ċans jagħmlu t-taħriġ f'pajjiżi barranin. Intant kienu biss 5 nisa minn 78 soldat li kienu rekluti l-ħamis filgħodu. Il-Ministru spjega kif il-Gvern se jkun qed jgħin iktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol b'inizjattivi bħal Child Care Centers. Inizjattivi oħra li qed tgħin sportivi komplu kemm il-karriera sportiva u l-karriera professjonali hija l-iskema 2020, skema li għenet diversi atleti fosthom lit-tiratur professjonali Malti William Ketkuti. Din hija skema tajba ħafna ħajjena, jaħan nibda fija ovvjament minn issa. Din hija dali bħali qed professjonali li naħdem sa 8 sigħat fil-ġimgħa. U ovvjament ħajkolli ċans nitrenja biex nirrappreżenta l-Malta fl-isports tiegħi. Waħda mill-5 nisa li temmet b'suċċess il-kors hija Stephanie Buħaġer u tiddeskrivi din l-esperjenza bħala waħda unika. Biss tidħol bħala soldat hija diġà sfida, li tidħol bħala mara hija tant iktar. Għal ħafna motivi, fis-sens fiżiċità aħna limitati iktar minn irġiel. Il-bqija kif kellek id-determinazzjoni u taf inti xi trid, lejn ħatilħu. Ġifieri ħalma darba ġifieri hawnhekk jgħidulna pain is temporary, pride is forever. Rekluta ieħor jitkellem ma' One News dwar l-esperjenza tiegħu f'dawn l-aħħar 4 xhur. Dawn l-4 xhur kien filgħodu trid tagħmel kważi sagħtejn training l-PT, physical training jgħidulu, imbagħad tmur għal 3 sigħat jew ġieli 4 sigħat ukoll għad-drill biex tinti titgħallem il-marching u kif ukoll biex issir isseħħ il-pass out li kieku llum ma konniex hawnhekk. U mbagħad immorru għat-taħriġ tal-weapons, kif tiħħendilja l-arma, il-pistola u l-AK-47 biex inti tmur soldat ikun jista' u jkun kwalifikat biex jispara. Sa dan it-tant konxu tal-isfidi li għandu qudiemu l-Gvern se jkompli jaħdem u jġib fondi mill-Unjoni Ewropea biex isaħħaħ il-qasam tas-sigurtà. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Isports Stefan Bontempo.